Imma Tara, ngħid kelma ma' Lorenz. mhux kelma biss is-sabbat ukoll rajtek. Tara, kemm nidħlu, kemm Kedet. kedda kbira, kedda kbira. Kedet mhux pjanati. Mela, ħaninsa l-ingravata, jekk Prosit, tajjeb għalik. ukoll. Il-bidla li tibda fil-moħħ. Ekku. Il-bidla trid tibda. Vera, kienet tajba Mill-moħħ. wara din il-logħba, ġifieri. Tajjeb ġifieri, jekk pereżempju jien għandi drawa ninsa, Sewwa. irrid niddeċiedi illi nara x'ħan nagħmel biex ma nibqax ninsa. Tajjeb, mhux qed nirreferi għat-tnejn li għadhom kemm ċemplu, imma qed nirreferi għal xi ħadd ieħor. Imma apparti ċajt kollu. Jekk persuna tħoss li hija overweight jew obese, l-ewwel ħaġa li trid tagħmel hija tiddeċiedi. Isma' jiena xbajt. Jiena għandi bżonn ninbidel u jiena se ninbidel. Għax hekk inti tibqa' tgħid u iwa għax jinek maħluqa, għax l-adma tiegħi kbira u għax ommi u missieri mbaċċin mela jiena żvinturata u jiena d-destin tiegħi huwa illi ħanibqa' hekk għal dejjem. Però fil-verità ġan, jekk aħna niddeċiedu ngħidu isma' jiena xbajt u jiena se ninbidel, dik hija l-aktar pass importanti. Ma dik l-ewwel waħda. It-tieni net, ħafna nies ibatu ġan għax m'għandhomx viżjoni ta' fejn ħajaslu. Fil-ma sens. Mela jgħid alright, wasal frar, mela jannar ma rnexxilix nagħmilha, jew jannar is-soltu, qatt nistenna li l-ewwel nikolli kell kollu li kelli fil-miliet. Tajjeb, wasal frar issa u ħanibda għax anke l-ġara bdiet. Għax bdiet tara temp kultant isu ġej isu rebbija, mela ħanamel bħala għax bdiet ukoll. Mela aħna ir-raġuni għalfejn bdejna normalment mhijiex qawwija biżejjed illi ħażommok għaddejja. Hija biss ta' pika. Hija biss ta' pika, jew hija biss Li ħatwaslek biss sa fejn il-ġara, mhux se tmur oltre mill-ġara. Ekku, jew hija biss ta' moda, ta' seasonal, għax dan huwa żmien li nagħmlu hekk. U biż-żmien tafu aħna istaġuni jinbidlu, l-affarijiet jinbidlu. Mela x'irridu nagħmlu minflok? Irridu aħna realistikament ngħidu isma' b'mod speċifiku dan huwa kif nixtieq illi nidher, kif nixtieq li ħossni u kif nixtieq illi naġixxi. Mela ħafna nies jgħidu eżempju bdejt biex nonqos. Però nonqos xi ġifieri? Ħaninżel size, ħaninżel tnej, irrid ninżel 5 kilos, 10, 15. Kemm importanti illi wara ddeċidejna li ninbidlu, niddeċidu wkoll fejn nixtiequ illi naslu. U nisħajla dak li jkun jgħidli ara bħal dik il-modella, jew bħal dak il-modell. Tajjeb li jkollok viżjoni. Il-ħolma jisa ta' ħafna. Ikollok viżjoni hija tajba, però tittara wkoll illi dak li inti qiegħda timmira għalih huwa realistiku. Realistiku fis-sens, fil-ma sens ġan. Mela, per eżempju, ma nafx il-reġija tista' xtejni f'din il-ħaġa wkoll. Hija. Jekk joġobhom itellawna ritratt ta' Beyoncé Alright. u ta' Victoria Beckham, Alright. tajjeb, dawn huma żewġ Ta' Beyoncé icons u ta' Victoria Beckham. u ta' Victoria Beckham. Li ma Huma żewġ togħġbok l-iktar icons. inti. Jiena personali iktar Beyoncé. U Vera? ħanejt għaliex, iwa. Hemm tfajliet illi iktar it-target tagħhom huwa li jkunu aktar nixfin, irqaq. Waqt illi hemm il-maġġoranza, għall-inqas milli nara jiena, hemm tafat li d-diska mhux dilettant għad-diski tagħha mbagħad, anyway, iktar biex nara mhux biex nisma'. Biex tara tiżżeglek imma. Għalek. Change subject. Deħlin sew, Ħadd Mela. ma nkunx nista' nintervistak kif inħobb nintervista jiena. Imma xi darba nitkellmu. Xi darba jkollok ċans. Tidilli toqgħod. Kollha fil-komma Mela, per eżempju bħal Beyoncé, tkun iktar persuna li hija iffurmata, iktar ittonjata. Waqt li Victoria Beckham għandha aktar figura irqiqa, slim, nixfa, dik hija il-ħabiba tagħna Beyoncé fil-fatt. Il-ħolma tiegħek, mhux il-ħabiba tagħna. Il-ħabiba tagħna. Ma jiex ikolli xi ngħid ma' Jay-Z. Le, ħbibbis, importanti. Mela, xi ġifieri? Ġifieri, jekk jiena persuna illi ma nafx ġarajem, anyway, jekk jiena persuna illi għandi struttura daqsxejn immuskulata sew, ma nistax bħala mara nippretendi li ħaniġi bħal Victoria Beckham għax l-istruttura tagħha kif nistgħu naraw huwa ħafna iktar nixfa. X'qed nipprova ngħid? Illi hawn min jipprova letteralment jimmira illi l-istruttura ħadd inbidel totalment. F'liema sens. Mela, persuna li pereżempju tiġi mill-Afrika. Taf li nippreferi l-din. Tippreferi, dekol dritt, taqsek ma ġara xejn. Minna mek ħassejt net nitkellmu fuq il-ħbib tal-ħbib. Jien. Għax hekk inti referejt għalija. Imma nippreferi l-Victoria Beckham, nara iktar raffinata jien. Tippreferi hekk inti? Le.
Il-figura ta' Beyoncé naħseb hija jisbaħ iktar iffurmata. Iffurmata l-kelma. Imma mbagħad ċertu eleganza ta' Victoria Beckham Tippreferi ħaġa. irbaħni. Sewwa, u il-comparison mhuwiex għal min huwa l-isbaħ jew min huwa l-iktar ħelti, ħallija Victoria Beckham ġili anka għaddit minn ċertu fażijiet illi tanġit underweight li huwa ta' periklu kbir. Però qed ngħidu illi Beyoncé fi żbuħija tagħha u Victoria Beckham fi żbuħija tagħha ma jistgħux għadċi darba jkunu l-istess għax waqt li Beyoncé di natura l-istruttura tagħha peress li anka ġejja minn ċertu pajjiżi illi anka id-discendenza turik illi huma jkunu aktar immuskulati u iffurmati. Victoria Beckham forsi ġejja minn ġenetika ta' nies illi huma aktar nexfin. Mislutin. Mislutin, ħanużaw il-kelma prosit. Allura waħda qatt ma tista' tiġi bħal l-oħra, laqqas jekk jippruvaw. Sewwa. Tajjeb diment li barra minn fuq għax ħadd minnhom ma jimraċ. Għax hemm kieku hemm ħafna differenzi. Ġifieri l-argument li jgħidu ħafna illi isma' jiena x'għandi l-adma tiegħi kabbarija jew dika tot. Skont fiex. Mela, kabbarija ma jfissirx illi jiena għandi preskrizzjoni, għandi isu obbligu illi ħanibqa' dejjem imbaċċa jew ħoxna, uża tixtieq qalbek, però l-istruttura jekk pereżempju magħmula twila u magħmula miftuħa, ħatibqa' twila u miftuħa, però skont kemm ikollok xaħam madwar dik l-adma. Sewwa. Mela jiena nista' nkun twila u miftuħa u ma tantx għandi xaħam jew ikolli ħafna xaħam żejjed. L-istruttura ma tiddettax kemm ħażhom xaħam. Hemm fatturi oħra. Il-hormones, l-ormoni, xtiekol, kemm tiċċaqlaq, illi ħajaffettwaw inti kemm iżżomm xaħam, imma mhux l-adma. Dik hija ħrafa. Ġifieri, l-argument kollu tiegħek li l-bidla tibda fil-moħħ. Ekku. Issa toħodna li tkompli wkoll fil-ġisem. Ekku, u li rrid nwassal ukoll ġan huwa illi importanti li jkollna targets li jagħmlu sens. Għax hekk it-target ta' Beyoncé tkun illi ssir bħal Victoria Beckham. U vice versa, dak ma jagħmel l-ebda. Dak qatt ma ħajaslu għalihom. Għax l-istruttura huma differenti. Ġifieri qed naraw illi lanqas żewġ ikoni tal-moda, tad-dera u anka tal-mużika, illi daw għandhom bit-trainers in inkollu magħhom, eċetera. Lanqas daw jekk jgħidu jiena rrid inkun bħal dik, mhux se jaslu għaliha. Le. U l-istess tottalina. Bla dubju ta' xejn. Allura aħna rridu nikkreaw anke jekk għandna xi role models, illi role models insibuhom simili tagħna. Mela jekk jista' jkun insib xi ħadd li bejwet ieħor għandu l-età tiegħi, illi qisu għandu l-figura tiegħi, l-istruttura. Pereżempju fejn jitlu n-nisa nitkellmu ħafna fuq dak li ngħidulu apple shape u pear shaped. U pear shape, prosit. Waqt li l-pear shape iżżomm il-maġġoranza tal-weight fil-lower body, speċjalment madwar il-ħibs u l-patata, l-apple shape tistorja aktar mill-weight tagħha fil-bast u fiż-żaq. Allura jiena biex nikkompara ruħi kemm qed nagħmel progress u fej anka nixtieq li nasal, importanti li nsib xi ħadd li għandu shape simili tiegħi. Ġifieri min huwa pear shaped ma jippruvax jgħid ħansir apple shaped għax jekk qatt ma ħadd tiġri. Ekku li tista' possibbli li ssir. Ekku li tista' toqrob iwa għax inti tant pereżempju tnaqqas mill-ħibs żejda li għandek illi l-forma ma tibqax daqshekk ta' per miftuħa, tiġaq xejn iktar dar. It-tnejn huma forom sbieħ. Bla dubju, u dik hija oħra. Eżempju, kieku Victoria Beckham kellha titqawwa, naħseb li kienet tkun apple shape. Għas sempliċi raġuni l-ħibs naħseb m'għandha xejn. Allura jekk ħad titqawwa normalment ħad titqawwa aktar mill-bast u miż-żaq. Waqt li Beyoncé hija pear shape, naraw kuxtej formati sbieħ titrenja, żaqċatta, ftit bast u dak it-tip ta' affarijiet. Mela li jkollna anka viżjoni realistika ta' fejn nixtiequ naslu hija kruċjali. Issa realistika mhux jiġifieri li jiena kapaċi nasal hemm u ngħid leħi ħankun realistika u flok ma nimmira nitlef 10 kilos. Avolja naf li għandi bżonn nitlifhom dawk l-10 u nista', ngħid ħankun realistika ħanimmira għal 2 kilos. Dak tkun letteralment qed tagħmel sabotaġġ xejtulu, illi inti taf li kapaċità salem u għandek minn fejn tneħħihom. Imma biex ma jmurx inti taqa' diżappuntata tgħid ħanitlef 10 kilos ħalli nkun kuntenta hekk. Le, da bħal tifel illi kapaċi fl-eżami tiġib 70 weight u jgħid jien nikkuntenta b'50. Sabotaġġ, ħsara. Lilek innifsek. Lilek innifsek. Mela importanti li konna viżjoni sura ta' nies u anka viżjoni illi aħna nemmnu fina nfusna. Mela mhux ġast ngħid ħanasal hemm, imma ngħid jiena nista' nasal hemm. Jiena persuna illi kapaċi nuħu l-affarijiet bis-serjetà. Jiena persuna illi kapaċi ngħid iva għal ċertu affarijiet, le għal ċertu affarijiet u skont għal ċertu affarijiet oħrajn.
Mela, ngħid iva għal exercise regolari, ħanajt iva għal ikel nitkellmu ħafna drabina u inti naturali, mhux tal-bottijiet u l-affarijiet, il-famuż corned beef li huwa l-favorit tiegħek. La, għaxej, għaxej, kikun nista' waqfu. Għajġi dik offer kontettili. Pero isman, għankun onestu koll, kif naċċenna u tiskanta kem ħolqet sa ċertu punt polemika ma ċertu nis, għaxħallu jena jleni minn zbin il-nanna. Jena ġili nikol corned beef, lar jekk wieħed jieħu l-corned beef regolari u jaħseb. Ġifiri kun għafxin titikol. Ġifiri il-corned beef le mux laħam u għambarat. Unejda nerfa responsabilta u hija ta' dannu u koll għal saħħa ta' kull wieħed minna. Ġifiri żgur fejn jidħol pressjoni, fejn jidħol kolesterol, u jekk xi ħadd jaħseb mod ieħor, good luck to him. U kwalunkwe ħaġa ġan, meta nagħmluha regolari, ħadd wasselna biex nagħmlu l-ġid jew ħsara. Mela jekk ħadd il-corned beef regolari, għamil li ħsara. Ta' darba fil, mhux ħataqa' d-dinja. Jekk l-exercise għamiltu darba fil, minkejja li huwa tajjeb ħafna, mhuwiex biżejjed. Mela inti tiżviluppa drawwiet waqt li tnaqqas mill-vizzijiet. Dawn huma affarijiet illi smajnihom 1000 miljun darba. Imma li xorta mhux dejjem nirreġistraw. U mhux dejjem huwa biżejjed. Tajjeb, rajna anke mill-logħba kemm diffiċli kulħadd biex nirreġistraw id-dettalji. Rajna mill-floor manager, inti tkellimt fuq il-pear shaped u l-apple shaped. U ħolo il-watermelon shape. Tara, kreattiv mela. Ġifiri, krea ġenetika ġdida. Il-floor manager, bnidem kbir. Bnidem kbir. Mela, kemmu kruċjali wkoll illi l-albidla tibda mill-moħħ, xnajt l-moħħi jiena huwa fundamentali. Mela, jekk jiena ngħid li jiena kapaċi, jiena naf nieħu l-affarijiet bis-serjetà, jiena ħankun figura pulita, jiena ħajoqogħdu li ħwejjeġ sew. Hemmhekk sabu illi meta oġġett ngħiduh u speċjalment nikdbuh. Differa interessanti. Goals li huma miktubin hemm ħafna iktar ċans li nilħquhom minn goals illi ngħiduhom biss. Però minn naħa l-oħra ġan, jekk aħna nqogħdu ngħidu u għax jiena qatt ma rnexxieli, u għax jiena ħoxna, u għax jiena ommi hekk, u għax jiena missieri hekk, iktar ma titma' lil moħħok dawn il-ħsibijiet, aktar ħajjemminhom. Il-famuż internet, jekk infittix l-war, ħajġib li ritratti ta' nis mejtin u nis jisparaw fuq xulxin. Jekk niktiblu ġoj, nis jaqbżu, nis ferħanin, u ġej ġoj. Nis jitan u ġej ġoj id-DJ, ma xieku xiqjata, għandek tendenza til-linkjo? Imma le, mux jgħataw. Imma wieħed joyful. Wieħed joyful, all right. Mela. Kalleja. Kert kalleja, ġejaw u kod? Ej. All right, mela prosit. Li kont se ngħidlek ġan huwa dan, illi dak li tajt lil moħħok biex ifittex, mela dak li inti tirrepeti f'moħħok, dak li inti tajt, mhux miegħek biss manka ma' ħadd ieħor, jekk inti għax jiena ħoxna, għax jiena qatt ma rnexxieli, għax jiena hekk, dak literalment huwa ikel għal moħħok illi huwa ikel li ħajemnu u ikel illi ħajżommok lura. Mela mhux l-ikel biss li tiekol, l-ikel li titma' lil moħħok ħajjagħmel differenza kbira. Mela l-appell tiegħi ħajkun dan biex nalaqgħu. La kollox jibda minn hawn, ibda minnhom. Għajtina bniedma pożittiva. Jiena bniedma b'saħħti, jiena bniedma li ħanamel bidla. Daw kemm minnhom u rrepetihom għax imbagħad ħaġa ġib l-oħra, imma importanti li jkollok il-viżjoni ċara. Għajtina nixtieq nasal hekk, inħossni hekk, nider hekk u ħanamel hekk. Krea viżjoni ta' fejn tixtieq tasal għax bħal mappa irid ikollok punt minn fejn tlaqt illum u punt fejn trid li tasal. Bek biss jista' jirnexxielek ikollok il-figura li tixtieq u aktar minn kollox il-ħajja li tixtieq. Ibda mill-lum, taħsi biex sada. Jiena ħammur nitħazzem sew għaliex qed neħossib nerġa' nagħmel l-ingravata minħabba li għandna Lilt Kert Kalleja u dak kif nafu jilbes xi erba' ingravajiet. Ġiljan Kaċoff. X'se jkun libes Kert Kalleja? Tkunu tafuna u ftit tal-minuti oħra.